Donnul jew minn bil-for sirit jagħmel ħoss, anke jekk ikun ċert li qed jistgħuna bil-kbir xorta jippersisti bil-ħsejjes l-aqwa li jiġbed l-attenzjoni. Huwa dan li kiteb fuq il-Facebook fl-aħħar sigħat id-deputat Nazzjonalista Philip Mifsud kitba mmirata biex tattakka lil Franco De Bono talli qed jgħid li ser jastieni għall-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar it-trasport pubbliku li qed titlob għar-riżenja tal-Ministru Austin Gatt. Fis-sigħat li għaddew f'intervista mal-Malta Today Franco De Bono qal li Austin Gatt m'għandux ikompli imbarazza lil Partit Nazzjonalista, lil Gvern u lil pajjiż u għalhekk għandha tintrefa r-responsabilità politika. Kien għalhekk illi ser jastieni. Minħabba dak li qed jgħidu jagħmel Franco De Bono qed jispiċċa fil-mira ta' attakki minqatt ta' deputati nazzjonalisti u artikolisti nazzjonalisti, fosthom tal-artikolista nazzjonalista Defni Caruana Galizia li appellat lil Partit Nazzjonalista biex jieħu azzjoni fuq Franco De Bono, Jasmine Mulliet u Jeffrey Pulicino Orlando għaliex jekk le ser ikun l-elettorat illi ser joħodha kontra l-partit.